Għal raqda komda u mistriħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. Boxin sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28. It-tem fuq Gżejjer Maltin illum kien ftit imsaħħab l-ora temperatura 29 grad Celsius. Xita fl-axħar 24 siegħa xejn. Xita mill-ora ta' Settembru lawn 3.4 mm. Nagħtu ħarsanin kif mistenni jkun għadha temp u fl-erba' tim ta' wara. It-temp mistenni jkun ftit imsaħħab, rieħ minnofsinhar ix-xlokk li dur lejn majstral forza 2 għal 3. L-ora temperatura 30 grad Celsius, l-inqas 23 grad Celsius, temperatura tal-baħar 26 grad Celsius, indiċi tar-raġġi UV 7. Il-ġimgħa it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab. Is-sibt ftit imsaħħab. Il-ħadd it-temp mistenni jkun xemxi biftit sħab. It-tnejn it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġib lilkom mis-sit elettroniku maltaweather.com. Għal raqda komda u mistrieħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. Boxin sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28.